Il-proġett tal-Gvern dwar l-enerġija jinsab on track u meta jitlesta se jwassal għal traħħis tal-kontijiet li ser jgħin il-familji, apparti li se jkun qed jinċentiva lin-negozji biex jinvestu aktar u joħolqu aktar xogħol għal Maltin u l-Awċin kollha. Fis-qarrija l-Partit Laburista qal li dak li ħareġ jgħid il-Partit Nazzjonalista aktar qabel rigward l-użu tal-heavy fuel oil huwa turija oħra mill-aktar ċara ta' kemm il-poplu m'għandux għalfejn jieħu aktar bis-serjetà lill-Partit Nazzjonalista. Meta kien fil-gvern l-istess partit kellu ċans li jmur għal power station li taħdem bil-gass, madankollu għal raġunijiet li għad iridu jsiru magħrufa. Iddeċieda li jbiddel din id-deċiżjoni u l-parametri ambjentali biex ma jxtara power station tal-BWSC. Fl-isqarrija l-Partit Laburista qal illi hija ipokrezija min-naħa tal-Partit Nazzjonalista illi meta kien fil-gvern nefa' aktar minn 200 miljun euro minn flus il-poplu biex tara power station li taħdem bil-heavy fuel oil meta seta' mara l-power station tal-gass. Issa mill-oppożizzjoni qed jitkaża l-gvern qed ikompli ħaddem u juża din il-power station sakemm ikun lest l-impjant il-ġdid li kif imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista se jkun qed jaħdem biss bil-gass bi gwadan finanzjarju u ta' saħħa għal poplu Malti u Awċi kollu. Il-Partit Laburista huwa konvint li aktar ma jgħaddi żmien il-poplu kollu aktar qed jinduna bl-ipokrezija u l-politika skaduta tal-Partit Nazzjonalista temmet tajt l-istqarrija.